Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li l-innovazzjoni mhijiex ta' priorità f'pajjiżna u deskrivija daqs li kieku ibis xi slogan illum il-ġurnata f'dikjarazzjoni oħra li ma tistax tkun iżjed il-bot mill-verità. Waqt li indirizza lil numru ta' innovaturi akademiċi, imprendituri, studenti u rappreżentanti minn diversi setturi Maltin u Ewropej f'attività l-ġimgħa fil-għodu fin-naxxar, il-kap tal-PM għażel li jpinġi xi stampa mdalma ta' pajjiżna, avolja ċifri uffiċjali jiġdu mod ieħor. Fil-fatt skont l-Innovation Scoreboard tal-Kummissjoni Ewropea li kell potenzjal f'kull pajjiż fejn tidħol l-innovazzjoni, Malta tokkupa 12 post mill-pajjiżi kollha. Dan meta fl-2013 sakemm kien hemm gvern nazzjonalista, pajjiżna kien biss fi 23 post f'dan ir-rigward, li jfisser li mxejna l qudiem 11 post minn dak iż-żmien. Is-sitwazzjoni 12 sena ilu kienet ukoll tiġi rimarkata f'rapporti fil-midja lokali, waqt li l-innovazzjoni f'Malta meta mqabbla ma' dik tal-bqija tal-Istati Membri fl-Unjoni Ewropea kienet ikklassifikata f'livelli medjokri u dejjem sejra lura. Bil-maqlub skont l-aħħar Innovation Scoreboard fl-Ulju li għadda, pajjiżna kompla jirreġistra progress anke fuq sena qabel. Fil-fatt l-aħħar indiċi tal-Kummissjoni Ewropea jirrimarka li pajjiżna għandu l-aqwa aċċess għall-internet tal-ogħla livell u fost l-aqwa fl-ammont ta' ħaddiema bħil id-diġitali fuq il-medja, grazzi wkoll għall-aqal tal-gvern li qed jinvesti f'dan is-settur. Minkejja dan fl-istess jiem li pajjiżna kompla jattira żjed konferenzi internazzjonali li jitkellmu dwar l-innovazzjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni mdawwar bl-istess mentalità negattiva żamma tradizzjoni tal-partit li attakka l-pajjiż, anke fejn m'hemm l-ebda ġustifikazzjoni għal dan.